Matul is-sena 2024 għalaqna 41 każ illi minnhom każ rigward il-minuri ġie sostanzjat fejn kien hemm breach of provisional boundaries u każijiet oħrajn fejn vulnerable adults 9 ġew sostanzjati. Nappella ħalli minna jew xaħat għaddej minn sitwazzjoni ta' safeguarding concern fi ħdan il-Knisja. Jew kelli hu nnifsu jkun għaddej jikkomunika magħna bħala Safeguarding Commission ħalli l-każ tiegħu nkunu nistgħu narawh u nserħulu moħħu illi l-ebda każ ma ntfogħ taħt it-tapit, anzi naraw li d-drittijiet kollha tal-persuna qegħdin jiġu mħarsa, nakkumpanjawhom fit-traġitt tal-proċess kollu illi jkun qed isir u anki nagħtuhom l-assistenza tagħna biex imorru għand l-awtoritajiet statutorji. Meta jingħalaq ir-rapport jingħataw konklużjoni u rakkomandazzjonijiet li jingħataw lill-ordinarju ġil l-Arċisqof jew il-provinċjal ħalli jkun jista' jieħu deċiżjoni informata fuq dak li jkun ħareġ mir-rapport ta' Safeguarding Commission. Bħala prevenzjoni nibbażaw ħafna fuq training, ġifieri through kollaborazzjoni mal-PFI nagħtu training dwar safeguarding, nafsu ħafna fuq il-safe recruitment, ġifieri l-mod ta' kif persuna tista' tiġi dejjem iżjed assigurata li hija sana għal ħaddieħor fix-xogħol li qiegħda tagħmel sabiex nassiguraw li kull persuna verament għandha tfosta safe, mhux biss ibbażata fuq tradizzjoni li għandha l-Knisja imma wkoll fuq fatti li jsiru mill-entitajiet bħal Safeguarding Commission sabiex nissiguraw li kulħadd għandu għal xi jħossu safe. Jekk persuna ħares qatt din is-sitwazzjoni għandha xorta post fejn tirrapporta u dan għamluh bl-iktar mod holistiku meta niġu biex inħarsu l-well-being ta' dak li jkun.